Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn flimkien ma' Lino Ċini ħanitkellmu llum fuq il-Brussels sprouts. Mhijiex pjanta favoritissima tiegħi imma nikluha. Mhux daqshekk popolari mal-Maltin laqqas, imma hawn min ifittixha minħabba il-valur nutrienti li għandha. Li dik irridu nenfasizzawha għandha valuri nutrienti kbar ħafna. Ħafna. U faċli titkabbar ukoll. Dina ġejja mir-razza tal-kaboċċi tal-brassicas. U naħseb Ma żgħar. ma' l-istess razza, u naħseb mhux naħseb isemmuha Brussels sprouts għax hemmhekk l-aktar li isa spikkat u dawa dak it-titlu. Mela, din faċli biex tkabbar. Hawnhekk dana aħna x-xita ġibnieh minn nursery. Alla qed nitkellmu fuq skala żgħira u llum il-maġġoranza tal-bdiewa hekk jaħdmu ix-xita li jixtruh lest, jevitaw ħafna xogħol u għandek garanzija ta' suċċess. Il-pjanta din tipproduċi frott, jew naħseb frott jissejjaħ dak, wara perjodu twil, din għaddum ħafna biex tipproduċi. U meta ħanamluha fil-ħamrija? Fil-ħamrija tajba għal-ħabta tal-bidu ta' Settembru tkun tajba. Biss tistenna biex tieħu r-riżultat. Nistennew kemm? Għandek 130 ġurnata jew iżjed. Imma mhix daqshekk delikata laqqas biex tikber. Trid ħafna xemx ukoll, tħobba x-xemx u anke ħafna ilma. Manutenzjoni ħanejtek xejn ta' barra minn hawn. Trid ħamrija mobbija bil-materjal organiku, mobbija bil-fertilizzant u tisqija sostanzjali. Tista' titkabbar ġo pot jew ġo l-ħamrija jew idealment fil-ħamrija fil-ġnien? Tkabbara ġo pot, imma rid ikollok pot imdaqsa, fonda. Fil-ġnien tkabbara fil-ħamrija, u anke pot se tagħmel waħda ġo reċipjent pjuttost imdaqqas. U jekk qed inkabbara għandi ġardina ftit ħamrija, kemm irid nagħmel minn waħda l-oħra? Pulsier qisu bejn 14-18 pulsier. Ikkonverti għas-sin. Ekku, iva, pultipitu nofs. Trid l-ispazju tagħha. U meta jekk tkun kibret sew, ittik riżultat tajjeb ħafna. U inti qed tgħid mela biex twassal għal ngħidulhom il-frott hemm ammont sostanzjali ta' żmien. Iva trid tistenna ta' għandek dawk l-4 xhur qawwija. Qed ngħidlek, trid il-paċenzja ma' din il-pjanta. Lin, bħala insetti, x'jista' jattakka l-Brussels sprouts? Iva da bħal kaboċċi u l-brassicas il-farfetti ħobbhom. Mela, li konna qed nitkellmu fuq skala żgħira, idealment tċekkjhom regolarment u tara u xi trabba biċċi farfett fuqhom u jekk tara xi ħaġa bidejk naddafhom. Ma tridx dak għafis ta' barra minn hawn, kemm taqbad timsaħhom naqra. Taħsel servicer waqt li qed issaqqi taħsel il. Tista' taħsilhom anke pipe, imma qed nitkellmu aħna ġiex pjanti tlieta jew kemm jista' jgħal. Faċli li tħossibhom dak il-mod. U pjanta waħda kemm tagħmel kemm tipproduċi? Taf ittik ħafna frott pjanta waħda għax jibqgħu jipproduċu. Imma tipproduċi darba jew tibqa' għaddejja? Terġa' tella. Għandek perjodu twil ta' produzzjoni. Biser wara dawk il-120-40 ġurnata sakemm tikber imma mbagħad tibqa' tagħti ammont ta' frott. Iva. Għandek perjodu ta' xahar sħiħ tibqa' tik il-frott. Mela. Grazzi, nirringrazzjak Lino tal-informazzjoni li dejjem tagħtina, nirringrazzjakom tal-li qed tkunu magħna u seguna u grazzi għall programm dejjem qed nippruvaw nwasslu iżjed informazzjoni ta' kif nistgħu inkabru l-ħaxix id-dar u dejjem napprezzaw ix-xogħol tal-bidja. Għal dastan nerġa' nistidinkom biex terġgħu tkunu miegħi u ma' Lino għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.